Is-sibt filgħodu ġiet imnedija s-seba' edizzjoni tal-programm LEAD bil-parteċipazzjoni ta' 25 tfajla u mara. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Mirjam Dalli spjegat li għal din l-edizzjoni tal-programm ħadu sehem numru sabiħ ta' parteċipanti li l-età tagħhom dvarja bejn is-16 u l-55 sena. Tkellimna ma' Sara Xkembri li żar parteċipanta fost il-25. Nemmen il-LEAD huwa l-pass liħor li għandi nagħmel sabiex nidħol fid-dinja tal-politika b'mod li nkun kandidata ideali għall-elezzjonijiet li jmiss. Jiena naspira li nikkontesta l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali fih dan lokalità tar-Rabat Għawdex u nemmen li permezz tal-programm LEAD nista' nkun kandidata verament ideali. Jiena nistenna li mill-programm LEAD inġib iktar esperjenza dwar kif għandi nagħmel dibattiti li jkunu mibnijin fuq argumenti sodi li eventwalment nirbaħ iktar il-fiduċja tan-nies bihom. Il-parteċipanti huma minn faxex differenti tas-soċjetà u waħda minnhom saħansitra tgħix barra minn xtutna u se tkun qed tattendi għas-sessjonijiet ta' LEAD online. Il-Ministru Dalli sostniet li hija konvinta li dan il-programm mhux biss se jibbenefika minnu l-Partit Laburista, iżda l-pajjiż kollu biex bekk l-ugwaljanza tkompli tingħata spinta l quddiem kemm fix-xena lokali kif ukoll f'dik internazzjonali. Illum il-ġurnata anke bl-interess li għedin naraw, anke bl-idejat tan-nisa li jixtiequ mhux biss iwasslu l-idejat tagħhom, mhux biss iwasslu leħenhom, imma jridu jkunu parti attivi mill-ħajja politika. U nemmen li pajjiżna għandu bżonn ħafna iktar nisa, sew fejn tidħol il-politika lokali, fejn tidħol politika nazzjonali u anke l-politika Ewropea. Allura konvinta li anke fis-snin li ġejjin dan l-interess se jkun qiegħed hemm u jkompli jikber. Matul dawn l-aħħar snin fil-programm LEAD ħadu sehem 150 parteċipanta u numru sabiħ minnhom ikkontestaw l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali fl-2019 fejn 85% minnhom ġew eletti. Minħatija u l-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista qal li LEAD huwa opportunità sabiex dawn in-nisa iwettqu l-ħolm u l-idejat tagħhom kemm jekk jixtiequ jikkandidaw ruhom f'elezzjoni kif ukoll jekk jixtiequ jkunu parti mill-istrutturi tal-Partit Laburista. De Battista sostna li LEAD juri kemm dan il-partit huwa wieħed riformista għaliex l-involviment ta' LEAD ma jaqafx ma' elezzjoni, iżda dawn il-parteċipanti kienu parti integrali mill-manifest elettorali ta' Malta flimkien.